Gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jinvesti f'niċċa ekonomika ġdida b'investiment fid-data, l-AI u New Space. Ħabbar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-kandidati Jerome Caruana Cilja u Julie Zara. Alex Borg tenna illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jattira investiment dirett barrani minn kumpaniji li jużaw konnettività bis-satellita, data mill-ispazju, sistemi ta' navigazzjoni u AI biex joħolqu servizzi ġodda. Brabta mal-ekonomija kreattiva, Alex Borg tenna li din tfisser li arti, il-kultura u l-innovazzjoni jsiru sors ta' introjtu u impjieg għall-artisti Maltin. U mhux biss passatemp. L-għana ħari propju ta' din l-industrija hija propju li nagħtu valuroli lill-ekonomija Maltija, karrieri moderni għaż-żgħażagħ u anke għal ħaddiema Maltin u għawċin kollu, u tkabbir ekonomiku mingħajr ma jpoġġi pressjoni fuq il-popolazzjoni u fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Alex Borg ħabbar li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jgħiddi wkoll il-proġett Port, ċentru nazzjonali tal-kultura fil-Marsa u madwar il-Port il-Kbir. Minnaħa tiegħu il-kandidat Jerome Caruana Cilja tenna li Malta ma tistax tibqa' tikber biss billi żżid il-volum iżda jeħtieġ li tiffoka fi tkabbir ekonomiku sostenibbli. Caruana Cilja spjega kif permezz ta' din in-niċċa gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jattira investiment dirett barrani. Jerome Caruana Cilja sostna li fl-ewwel 5 snin ta' gvern nazzjonalista isir investiment ta' madwar 12 miljun euro fl-AI, id-data u New Space. U wara 10 snin dan is-settur se jkun mistenni li jkompli jiġġenera madwar 200 miljun euro fis-sena. Ser jinvesti bis-serjetà, bil-għaqal biex iwassal lil Malta fil-livell ta' associate member fl-ESA fl-iqsar żmien possibbli. Fl-istess ħin, paru passu, inkomplu nintegraw dan is-settur fl-università, fl-MCAST u fis-settur privat. Min-naħa tagħha Julie Zara spjegat li gvern ġdid nazzjonalista joħloq il-National Hall u l-Marsa Expo Center. Hija spjegat kif il-National Hall se jkun qed jikkonsisti f'kumpless nazzjonali b'sala li se sservi bħala d-dar permanenti tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, filwaqt li l-Marsa Expo Center se tkun faċilità ewlenija għall-avvenimenti, konferenzi u l-wirijiet. Dan il-proġett se jkun qed jiswa madwar 350 miljun euro u din in-niċċa ekonomika mistennija tirrendi lura fl-ekonomija madwar 110 miljun euro fis-sena. Dan id-distrett il-Partit Nazzjonalista qed joffri lil pajjiż stil ta' ħajja aħjar kemm għall komunitajiet ta' madwar il-port u anki għall komunità kreattiva artistika biex bekk insaħħu il-kredibilità u l-ħajja tal-artist tkun ħajja aktar faċli fejn l-ekonomija kreattiva sintendi tikkontribwixxi bisħieħ lejn l-ekonomija ta' pajjiżna. Bħalma għamel fil-passat il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li ġala darba jkun fil-gvern jattira l-aqwa niċeġ ekonomiċi li rendu li joffru jobs ta' kwalità pagi tajbin.